Il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza rċivit 39 ilment matul is-sena li għaddiet. Madankollu 9 ilmenti biss setgħu jiġu investigati mill-Kummissjoni. Dan ħareġ mir-rapport annwali tal-Kummissjoni li hija responsabbli biex tħares l-ugwaljanza fuq il-bażi tas-sess, responsabiltajiet tal-familja, reliġjon, twemmin u orjentazzjoni sesswali fost oħrajn. Fost l-ilmenti li ġew investigati kien hemm dawk relatati mas-sess, razza, età u twemmin reliġjuż. Stephanie Magro Gazano, Senior Manager fil-Kummissjoni, spjegat kif ġew trattati dawn il-każi. Bażikament l-investigazzjoni taraħ il-Kummissarju tal-Kummissjoni tipproċedi billi tajjat iż-żewġ partijiet l-ilment l-ewwel ma jmur għand il-parti l-oħra biex itina jew ittina il-verżjoni tal-fatti minnaħa ta' dik il-parti l-oħra, niġbru l-evidenza biex inkunu nistgħu niddeterminaw jekk dan il-każ huwiex diskriminatorju, kien hemm bażi ta' diskriminazzjoni jew le. Matul is-sena li għaddiet, il-Kummissjoni Nazzjonali għal Promozzjoni tal-Ugwaljanza nediet kampanja tarfien dwar id-differenzi fil-pagi bejn l-irġiel u n-nisa. Minkejja li s-sena li għaddiet il-Kummissjoni ma rċevit l-ebda ilment ta' diskriminazzjoni ta' dan it-tip, fis-snin preċedenti l-Kummissjoni ġieli kellha tinvestiga każi bħal dawn. Bażikament ġieli rċevejna ilmenti dwar persuni li ħassuhom anke li ma jingħatawx paga indaqs ħaddieħor li għandhom bejwet huwa l-istess kariga. Ġifieri, però apparti minn hekk aħna rwol importanti tal-Kummissjoni li tqajjem kuxjenza. Il-konferenza kienet indirizzata mill-Ministru għall-Ugwaljanza Elena Dalli fejn ukoll tkellmet dwar id-differenzi fil-pagi bejn is-sessi. Il-Ministru Dalli enfasizzat li l-Gvern huwa kommess li jassigura li l-kunċett ta' paga ndaqs għal xogħol tal-istess valur jitwettaq fil-prattika. Kif semmew l-NCP kienu qegħdin jagħmlu dan l-istudju biex jevalwaw is-sitwazzjoni f'pajjiżna, tkellem fuq il-Prim Ministru wkoll, ħarisna lejn mudelli tal-Iżlanda, lejn il-mudell tal-Awstralja, issa qegħdin naraw li ma' mudell huwa aħjar għalina biex inkunu nistgħu nagħmlu dan il-makkinarju biex inkunu nistgħu nawditjaw is-salarji tan-nies ħalli naraw din il-gender pay gap kif nistgħu l-aħjar nindirizzawha. Fil-konferenza ta' 3 filgħodu il-Ministru Elena Dalli u l-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza Rini Lajvira ippreżentaw ċertifikati lil 21 kumpanija wara li ħadnu l-ugwaljanza u offrew iktar miżuri ta' favur il-familja lil ħaddiema tagħhom. Il-Kummissarju tal-Kummissjoni Rini Lajvira spjegat kif issa hemm 21,000 ħaddiem f'85 kumpanija li jaħdmu f'kundizzjonijiet ugwali ċertifikati.